Al-Ministru Clyde Caruana il-proposti li qed-iressa il-Partit Nazzjonalista huma proposti tajbin. Dikjarazzjoni li jagħmel il-Ministru tal-Finanzi f'kummenti lil Net News fejn anke hu qed jaqbel mal-għajnuna ta' 40 miljun euro li Gvern Ġdid Nazzjonalista kommess illi jagħti lin-negozji. Taqbel ma' din il-proposti li qed-iressa l-Partit Nazzjonalista? Jifhimni ma nistax ngħidlek li lej. Il-Partit Nazzjonalista qed wiegħed li Gvern Ġdid Nazzjonalista jagħti aktar għajnuna lin-negozji permezz ta' fond ta' 40 miljun euro sabiex id-daqqa li ħadu fl-aħħar xhur taqa' fuq il-Gvern u mhux fuq negozjant u l-ħaddiema ma li impjega. Din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista diġa sabet l-appoġġ tal-Korpi Kostitwiti illi faħru l-impenn ta' Bernard Gregg li qed ikun ta' spalla għall-ħaddiema. Intant, meta l-Ministru tal-Finanzi kien mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar il-proposta l-oħra li ressa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg li tiġi estiża l-bracket ta' min jibda jħallas il-VAT minn 30,000 għal 60,000 euro, il-Ministru Clyde Caruana naqas milli jikkummenta. Palissa meluf ta' negozju self-employed illi jaqbżu l-bracket ta' 30,000 bleżat. Bi Gvern Ġdid Nazzjonalista dawn mhux ser ikollhom 2000 jiġbru l-VAT u mhux ser ikollhom bżonn iħallsu l-VAT lill-Gvern jekk l-attività tagħhom ma taqbiż dħul ta' aktar minn 60,000 euro fis-sena. Il-ġimgħa li għaddiet il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan huwa wkoll mod kif neliminaw l-għoli tal-ħajja fejn wiegħed li Gvern Ġdid Nazzjonalista se jwitti triq biex kulħadd jgħix ħajja aħjar.